Il-miżuri tal-baġit tas-sena d-dieħla mirati biex jolqtu lis-settur tad-diżabilità f'pajjiżna intlaqgħu b'mod pożittiv ħafna mill-imsieħba u l-organizzazzjonijiet involuti f'dan is-settur. Dan f'reazzjoni li ħarġu ftit jiem wara li nqara l-baġit u kif brabta ma' dan is-settur tħabbar fost oħrajn li se jkun hemm żied oħra fil-carers grant, żieda fl-assistenzi għal diżabilità, investiment akbar fis-servizz tal-assistent personali u żieda fit-tax credit għal terapija ta' tfal b'diżabilità. Fil-fatt dwar żieda ta' €1,000,000 fl-investiment favur is-servizz ta' assistent personali għal total ta' €5.2 miljun irreaġixxiet Marta Smoljet li l-President tal-Federazzjoni Maltija għall-Organizzazzjonijiet ta' Persuni b'Diżabilità. Is-sena l-oħra għall-ewwel darba il-Gvern alloka fondi biex Malta jkollna l-Person Assistance għal persuni b'diżabilità. L-MFOPD tieħu gost tisma' li anke din is-sena il-Gvern żied din l-allokazzjoni biex aktar persuni b'diżabilità jibbenefikaw mill-Person Assistance u allura jistgħu jgħixu ħajja indipendenti fil-komunità. Dan l-istess sentiment esprimitu Rhoda Garland li l-Kummissarju għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità. I think that the budget has been very good for people with disability. Personal assistance budget has been increased from 4.2 million to 5.2 million, and that's really important. S'dan it-tant Dr. Christian Camilleri tenna kif din l-allokazzjoni akbar għal dan is-servizz se jkun qed jiġi mejjun aktar fil-ħajja personali tiegħu. Il-fatt li l-Gvern dan il-budget alloka aktar flus għal personal assistance li jgħinna ħafna għaliex fil-karriera u fil-ħajja personali tiegħi għandi bżonn ovvjament l-għajnuna ta' personal assistant bis-saħħa tal-personal assistant kapaċi nagħmel ħafna affarijiet illa qabel ma saġ nagħmel fosthom anki nista' nieħu sehem aktar attiv fil-politika u dan jgħinna ħafna fil-ħajja personali tiegħi. Min-naħa tagħha Joanne Sherry li l-President tal-Assoċjazzjoni Down Syndrome laqgħet iż-żieda fil-kreditu ta' taxxa għal terapija ta' tfal b'diżabilità. Iż-żieda fil-kreditu ta' taxxa se titla' minn €200 għal €500 kull sena fuq kull wild b'diżabilità. Jiena bħala ġenitur u President tal-Assoċjazzjoni Down Syndrome qed nilqgħu il-kreditu ta' taxxa li qed tingħata terapiji fil-privat li qed tagħti nifs lill-ġenituri biex ikomplu jagħtu t-terapiji lil uliedhom.